B'investiment ta' €1,600,000 pont ġdid se jaqqat mill-ġdid l-akwati ta' Kordin mal-komunità ta' Raħal Ġdid. Il-Prim Ministru Robert Abela ffetaħ b'mod uffiċjali dan il-pont u stqar li dan huwa proġett li ser jibdel u jissalvagwardja ħajjet in-nies. Stqar li hija priorità ta' dan il-Gvern li jkollna toroq aktar siguri għal kulħadd. Tana kif dan il-pont qed joffri issa rotta sigura. Innota kif dan il-proġett juri l-impenn li jkun hemm trasformazzjoni radikali fil-mod ta' kif dan il-Gvern qed ħares lejn is-sistema tat trasport tagħna. Filwaqt li nota kif anke waqt it-tnedija bosta studenti u anzjani kienu diġà bdew jagħmlu użu mill-pont u spjega kif dan il-proġett huwa evidenza ċara li l-Gvern għandu jdeħħ fuq il-pols tan-nies u qed jindirizza l-bżonnijiet tagħhom. Nifmu x'inhuma l-bżonnijiet tan-nies, il-bżonn ta' dak l-anzjan illi qasam minn dak il-pont u ma kellux jaqsam minn ġo triq jew ma kellux idur dawra sħiħa, dak għalih ifisser differenza kbira fil-ħajja tiegħu. Ma nistgħux ngħidu aħna dik hija xi ħaġa ċkejkna u nistgħu ngħaddu mingħajrha le, iċkejken ifisser għal ħafna nies differenza enormi fil-ħajja. Għal daqstant iva dik tibqa' il-viżjoni ta' dan il-Gvern li nibqgħu nirreaġixxu għal bżonnijiet tan-nies, nibqgħu nkunu sensittivi u bil-ħidma tagħna ta' kuljum ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, Frederick Azzopardi, spjega kif dan il-pont ta' kuljum ser jibda jintuża b'mod speċjali mill-istudenti tal-MCAST. Dan hekk kif dan il-pont jista' jwassal għal ġnien rinnovat ta' ġnien il-Mediterran. Issa l-istudenti jkunu qegħdin jaqsmu b'mod aktar sikur, imma anki ser ikollhom iktar aċċess faċli issa għal ġnien il-Mediterran, ġnien importanti, ġnien kbir li anke l-istudenti forsi anke fil-waqt il-break tagħhom jistgħu jiġu hawnhekk ukoll b'mod iktar faċli u b'mod iktar sikur. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borg spjega kif dan kien wieħed minn kullana ta' proġetti li huma importanti għal bidla fil-kultura. Dan hekk kif jinċentivaw lin-nies sabiex ma jużawx il-karozza tagħhom u jimxu distanzi qosra. Innota kif dan il-pont ġie inawgurat wara ieħor biswit il-kampus tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS f'Ħalluqa u ieħor fi Blata l-Bajda. Stqar kif permezz tagħhom qed jinħolqu kuriduri siguri għall-istudenti u dawk kollha li jiffrekwentaw l-akwati. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif dan il-proġett huwa kofinanzjat minn fondi Ewropej. Saħaq li dawn il-fondi qed jintużaw fi proċess li qed ibiddel it-tip ta' trasport użat b'mod frekwenti, speċjalment bit-tisħiħ tal-infrastruttura pedonali.